Irrispettaw ir-residenti tal-Belt Valletta. Kien dan l-appell tal-Kunsill Lokali tal-Belt wara li r-residenti u l-istabbilimenti kummerċjali qed jiffaċċjaw problemi u inkonvenjent minħabba l-laqat tal-Presidenza. Il-Kunsill Lokali qal li l-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea huwa avveniment importanti għal pajjiż li spiċċa f'inkonvenjent tar-residenti tal-Belt Valletta f'dak li għandu x'jaqsam ma' parkeġġ. Il-Kunsill qal li qed ikun hemm saħansitra toroq magħluqa għat-traffiku għal xejn minn konvenjent tar-residenti. Eżempju qed ikun hemm toroq li jkunu magħluqin għat-traffiku mill-5 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħaxija. Net News ukoll irċieva diversi ilmenti dwar dan mingħand ir-residenti. L-inkonvenjent aħna diġà is-sena kollha aħna web bi problema tal-parking. Issa meta inti qed iżid tuħu iktar parking space għal residenti, dan qed nitkellmu mijiet ta' parking ħadu dawra tal-belt. Ħadu salarjali li s-najdula, ħadu triq il-fran, ħadu lejsata San Paolo l-Isfel, ġiviri d-dawra kollha tal-Mediterran. Nifimha ċertu sigurtà jrid isnem, imma għalmenu kumpensom l-residenti. Dan ir-resident semma kif minħabba li t-toroq qed jingħalqu kellu jipparkja bla tal-bajda. Jiena pereżempju llum ipparkjajt kważi bla tal-bajda parkjajt. Għax dort il-bet ma tibx, x'tagħmel? Dan ir-resident għalilna wkoll li saħansitra filgħodu qed jibża jċaqlaq il-karozza mill-parkeġġ għax jibża li ma jerġax isib. Ir-residenti ġew ishom maqfulin ġo darhom daw. Jien letteralment jien il-karozza filgħodu nibża nsuqha. Fi żmien normali wara ħseb ħallum. Fl-istqarrija l-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta jgħid li huma ħafna dawk li ġieli kienu Brussell jew f'xi belt Ewropea fejn ikun hemm mexxejja importanti u qatt ma jkun hemm miżuri esaġerati tas-sigurtà fejn jidħol traffiku. Il-Kunsill qed isostni li jifhem li jista' jkun hemm ċertu miżuri ta' sigurtà, imma li jkunu b'mod eċċessiv u inaċċettabbli aktar u aktar meta dawn joħolqu inkonvenjent għar-residenti. Il-Kunsill Lokali qed jappella lill-awtoritajiet biex ikunu sensittivi fil-konfront tar-residenti Beltin. Il-Presidenza għandha l-iskop li tisma' liċ-ċittadini Ewropej u allura għandha tisma' l-appell ta' dawn ir-residenti. Ittemtajt l-istqarrija.